5 ta' Mejju 2008 saret il-laqgħa tal-kabinett li matula l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari qablu bil-moħbi li jagħtu żieda finanzjarja lilhom infushom kif jiġdu l-minuti tal-laqgħa. Id-deċiżjoni ttieħdet fi żmien meta l-familji għaddejjin minn żminijiet diffiċli bil-għolli tal-ħajja u żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fit-tmiem l-2010 d-deċiżjoni ħarġet fil-bera u sar magħruf li anke l-kap tal-Oppożizzjoni kien ser jingħata din iż-żieda. Joseph Muscat kien iddikjara li ma jagħmilx sens li politiku jingħata żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa meta l-poplu qed jingħata żieda ta' euro 16 ċenteżmu. Il-kap tal-Oppożizzjoni mal-ewwel qal li ser jagħti l-flus tiegħu lil-laqdiet tal-karità u familji fil-bżonn permezz ta' fond immexxi mill-imħallef Emeritus Filip Xiberras. Imma fl-aħħar jiem Lorenz Gonzi mingħajr raġuni ddeċieda li jirtira ż-żieda tal-kap tal-Oppożizzjoni u jżomm biss iż-żieda tiegħu innifsu u tal-Ministri tiegħu. F'kumment lill-midja 3 sin wara li l-kabinett iddeċieda li jagħti paga doppja lilu nnifsu, Joseph Muscat reġa' fakkar li l-Gvern ċaħħad lil min huwa verament fil-bżonn. Jien mhux il-flus irrid, ovvjament, jien diġà qed li dawn il-flus jien ngħaddihom lill-karità, il-Prim Ministru mhux li qed jiċċaħħad bil-attitudni puerili tiegħu.